ħafna mill-gazzetti ippubblikati il-ħadd filgħodu kienu ddominati kif mistenni mill-eżitu tal-elezzjoni ta' mexxej għall-Partit Laburista u l-ħatra tal-Avukat Robert Abela bħala d-disa' mexxej Laburista. Il-gazzetta The Sunday Times of Malta iddedikat il-paġna ta' quddiem b'ritratt tal-mexxejn il-ġdid bil-kliem Robert Abela is elected Labour leader. Il-gazzetta għamlet aċċenn ukoll li Dr. Abela se jkun il-Prim Ministru li jmiss ta' pajjiżna. L-istess ħsieb kien espress fil-gazzetta Malta Independent li fil-faċċata ippubblikat ritratt ta' Dr. Abela ftit wara li wasal fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu. Min-naħa tagħha il-gazzetta Malta Today għażlet it-titlu Abela Wins fil-waqt li stampat ritratt tal-mexxej il-ġdid mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Il-ħatra ta' Abela kienet irrappurtata wkoll bi prominenza f'numru ta' siti tal-aħbarijiet barranin. Ewlenin fost dawn kien hemm is-sit tal-BBC li qal kif Robert Abela ġie elett bħala Prim Ministru ġdid. Rapportaġġ simili kien dak tal-Aġenzija tal-Aħbarijiet Reuters. Irrapporta wkoll l-aħbar tas-sit tar-Rai li qal kif Abela kien ilu attivist fil-partit għal snin twal u li huwa wkoll iben il-President Emeritu ta' Malta, George Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.